ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li aktar minn terz tal-popolazzjoni benefikat minn benefiċċji soċjali fl-2022. Rapport qal li 57% minnhom huma nisa li fost oħrajn li inkludu l-benefiċċji ta' tfal li jitħallsu lill-ommijiet. Mir-rapport tal-Protezzjoni Soċjali pubblikat mill-NSO jirriżulta li l-infiq soċjali fl-2022 naqas għal ftit inqas minn 2600 miljun euro, tnaqqis ta' kważi 160 miljun euro jew 5.7% mill-2021. Dan it-tnaqqis kien primarjament minħabba it-tneħħija gradwali tal-miżuri ta' appoġġ marbuta mal-COVID-19 f'Mejju tal-2022 li rriżulta fit-tnaqqis ta' 246 miljun euro fin-nefqa. Ma' TVM News is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Politika Soċjali Mark Musu spjega fiex tikkonsisti din l-istatistika. Titkellem dwar l-investiment kollu li jsir fuq protezzjoni soċjali ġifieri hawnhekk mhux qed nitkellmu biss fuq l-investiment soċjali li jsir pereżempju fuq pensjonijiet u benefiċċji soċjali u programmi oħra imħadma mill-Ministeru tagħna, iżda tinkludi wkoll l-investiment pereżempju fuq l-edukazzjoni, saħħa, housing, anzjanità attiva, diżabilità, eċċetera. Is-Sur Musu qal li hemm 9 skemi soċjali li raw żieda fl-infiq, dawn inkludu fost oħrajn l-iskemi tal-benefiċċji kontributorji u mhux kontributorji tas-sigurtà soċjali li żdiedu b'madwar 50 miljun euro u 40 miljun euro rispettivament. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq għajnuniet li jingħataw lin-nies. Is-sinti meta jkollok ekonomija illi għaddejja b'ritmu sostanzjali u allura għandek numru kbir ta' nies illi jkunu fid-dinja tax-xogħol, ovvjament ħajkollok inqas nies illi qegħdin jirrikorru għal protezzjoni soċjali u għal benefiċċji soċjali. Kompla jgħid li l-proporzjon tal-infiq soċjali ta' Malta huwa fost l-inqas fl-Unjoni Ewropea madwar 16% tal-prodott domestiku gross.